Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Sitna Marija ta' Kana, l-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu. Kif ħabrilkom is-Sur Joe Farrugia, illum nixtieq nofri riflessjonijiet u introduzzjoni anke għat-talb għax il-Lezzjo Divina tkompli wara l-laqgħa tagħna. Il-lan tal-Lezzjo Divina mhux biss li nisimgħu riflessjoni ta' xi ħadd fuq silta mill-Iskrittura, imma li mbagħad bid-dawl li jkun tagħna Alla permezz tat-test Bibliku nistaqsu lil nfusna jiena f'liema dawl tpoġġini din il-kelma t'Alla, kif tisfidani. U mbagħad fil-ħajja tagħna aħna naħsbu fuq dak li nkunu smajna, ngħaddu wkoll biex infaħru l-mulej u nintilfu fil-kontemplazzjoni tal-glorja u tar-rieda tiegħu. Is-Sur Joe antiċipalkom li ir-riflessjoni se nagħmel huwa fuq parti mill-kapitlu 2 ta' Ġwanni, qed nitkellmu dwar l-ewwel 12 vers. Mit-tieni kapitlu, mela t-tieni kapitlu l-ewwel vers sa 12 vers. U huwa ir-rakkont tat-tieġ ta' Kana. Nantiċipa li Ġwanni stess jgħidilna li dan huwa l-ewwel sinjal ta' Ġesu. Imma l-ewwel nissuġġerixxi li naqraw is-silta kollha kemm hi u mbagħad nibdew nirriflettu ftit frażi frażi parti parti. Imbagħad fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilija. U Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek, mara. Is-sija tiegħi għada ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm qarriet tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma mimdul f'inbit. U billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Wara dan niżel Kafarnaum u ommu, ħutu u d-dixxipli tiegħu. Iżda ma qagħadx hemm għal ħafna żmien. Aħna qegħdin fit-tielet jum ta' din il-ġimgħa ideali li Ġwanni ipoġġi fil-bidu
ta' l-Evanġelju tiegħu u li sissa rajna l-ewwel jumejn minna. Il-ġimgħa tibda bis-sejħa tad-dixxipli u għalhekk l-ewwel jumejn ġew iddedikati fil-Vanġelu ta' San Ġwan lil sejħa ta' żewġ pari taħwa, jiġifieri Xmun li sejjaħ lil Ħuħindri u Ġwanni u Ġagbu u lied Zebedew. U mbagħad fit-tieni jum għandna s-sejħa ta' Natanael. Nafu li huma jiem differenti għaliex kull episodju jibda bil-indikazzjoni temporali jew kronoloġika. L-għada Ġwanni reġa' kien hemm ma' tnejn mid-dixxipli tiegħu. U l-sejħa ta' Natanael ukoll tibda l-ewwel kapitlu fil-vers 43 l-għada mela għandna ġurnata, il-ġurnata ta' wara. It-tieni kapitlu jibda ukoll b'nota kronoloġika fit-tielet jum. Fit-tielet jum. Ma jgħidx l-għada, ġifieri minnhom biex ma jfixkinniex forsi noqogħdu noddu kemm hemm għada. Imma anke meta taqra il-kummenti tal-Patres fuq din is-silta, kif tafu l-Patres kienu jieħdu il-Vanġelu mhux biss bħala test straordinarjament sabiħ bħala letteratura, imma anke bħala allegorija kienu jinterpretaw kull frażi u jagħtuha sinifikat profond li mhux bil-fors jirrelata mat-test miktub. Imma nafu li fit-tielet jum huwa wkoll dan hija kodiċi għar-riżurrezzjoni fit-tielet jum, għam fit-tielet jum. Ġifieri din in-nota kronoloġika hija għażiża ħafna għall-komunità Nisranija. Biex ngħidu hekk l-ewwel sinjal ta' Ġesu fit-tielet jum, ma l-ewwel jibda jħares lejn is-sinjal il-kbir fit-tielet jum meta qam mill-imwiet. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Hija parti mill-kredu, waħda min-noti kronoloġiċi li għandna fil-kredu. Għandna li miet taħt Ponzu Pilatu li huwa nota storika, imma wkoll għandna nota kronoloġika fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. U l-avveniment ta' Kana iseħħ fit-tielet jum. Sar tieġ f'Kana tal-Galilija. L-arajjes evidentement tieġ bejn mara u raġel, f'dik l-epoka ma nasibx li kien hemm problema li t-tieġ ikun bejn xi ħadd ieħor. Ma biss jgħid, ġifieri sar tieġ bejn raġel u mara. It-tradizzjoni hija li l-arus kien wieħed mid-dixxipli jew inkella sar dixxiplu. U tittaqta' t-tokk bejn Xmun u Ġuda Taddew. Għaliex huma kollegati ma' Kana, it-tnejn li huma minn Kana tal-Galilija, u la hemm tradizzjoni li tindika lil Xmun u tradizzjoni qawwija ħafna li tindika lil Ġuda Taddew, mhux l-Iskarjota, Taddew bħala l-arus fit-tieġ ta' Kana. It-tradizzjoni ma tgħidilniex min kienet l-arusa. Jista' jkun li tant sikret bil-inbiet ta' Ġesu li nsiet x'isimha jew inkella imma ma nafux. Aħna interessanti ħafna li l-protagonisti mhumiex magħrufa b'isimhom dan ir-rakkont, imma għandna biss id-dixxipli li għalkemm ma jissemmewx nafu min huma għaliex kellna is-sejħa tal-ewwel erba' u ta' Natanael, jiġifieri għandna ġiġa 5. X'aktarx imbagħad l-arus ukoll isir dixxiplu, ġifieri Ġesu jimxi u jagħmel id-dixxipli. U nafu wkoll li kien hemm Om Ġesu, Marija u Ġesu nnifsu. Om Ġesu kienet hemm. Din il-preżenza Marjana
importanti ħafna fil-Vanġelu ta' San Ġwan anke għaliex nerġgħu niltaqgħu magħha taħt is-salib. Jekk il-nota kronoloġika fit-tielet jum tfakkarna fir-riżurezzjoni għaliex tirrepeti ruħha, anke l-preżenza ta' Marija tfakkarna fil-kapitlu 19 ta' San Ġwan fejn ommu terġa' tkun preżenti għalkemm ma titkellimx u hemm wieqfa kien hemm ommu u jagħmel il-lista tan-nisa l-oħra wieqfa taħt is-salib, wieqfa taħt is-salib. U Ġesu kienet hemm. B'xi mod il-preżenza ta' Marija fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija dik li tinizja s-sinjali u mbagħad terġa' tkun preżenti meta tasal is-sija. U allura l-omm li qed issostni lil-bina fil-missjoni tiegħu billi l-ewwel tkun preżenti għal mument pubbliku, il-bidu tas-sinjali, u kol tkun preżenti u mbagħad għat-twettiq. Imbagħad il-mulej jgħidilha biex nantiċipa ftit is-sija tiegħi għadha ma waslitx, mela għadha fil-bidu imma mbagħad tkun preżenti waslet is-sija. Lejliet il-passjoni tiegħu Ġesu jgħid waslet is-sija. Din hija s-sija. Allura niflu meta qed is-sija hija s-sija tal-glorifikazzjoni tiegħu li hija il-mewt tiegħu u l-qawmin tiegħu. Li fi Ġwanni huma kollegati ħafna. Ġesu kien mistieden għat-tieċu wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Donnu Ġesu huwa mistieden minħabba li Marija hija mistiedna. Ukoll, mistieden ukoll. U miegħu iġib anke l-ħbieb tiegħu, il-tradizzjoni orjentali anke fl-antika aħna li t-tieċ hija festa tar-raħal, it-tieċ ta' xi ħadd kien ikun festa tar-raħal. Ġifieri u jekk ma tkunx mistieden tibqa' ombra li tibqa' minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-preżunzjoni hija li huwa mistieden kulħadd għat-tieċ. Illum naqra iżjed diffiċli. Imma di l-idea li jekk ma tiġix anke jibgħatulek il-borża tal-ħelu, almenu jiena niftakar fit-tfuliti, jekk ġifieri għaliex inti titkun inti il-preżunzjoni hija li inti parteċipi. Ovvjament kienu jkunu kollha biskuttin li inti tista' ġifieri tikollhom sakemm isiru ġebel tista' tikollhom, ġifieri għandhom lunga vita. U kienet l-idea li inti tistieden il-familjari, l-extended family, hija festa tieġ, hija festa ġifieri kana kollha fil-festa. U allura Ġesu, jekk ġej Ġesu se jġib il-ħbieb tiegħu wkoll. B'din is-sitwazzjoni ma nafx jekk hux minħabba l-ħbieb tiegħu li naqas l-inbit spiċċalhom, imma ħin minnhom ma fadalx iżjed inbit. Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. Issa din tkellem lill-Mastru Daxxa. It-tifel tagħha forsi jagħmel il-mejda, forsi jagħmel is-siġġu, imma it-teknos il-Mastru Daxxa kienu kol ħaddiet, kien jisu handyman, imma ma nafx jekk kien xi jasal l-inbit ukoll, imma tgħidlu ma fadallhomx, m'għandhomx inbit. U Ġesu jirrispondiha b'espressjoni li għalina għas-sensibilità tagħna hija ħafna ħarxa. X'hemm bejni u bejnek. In-noti tal-edizzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija jispjegaw għax anke jagħtu diversi eżempji oħra fil-Bibja li di kienet
mod kif inti tgħidilha isma' aħna issa ħu paċenzja ħallini kwiet għaliex is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu iħoss li mhux il-mument. U m'għandniex ħafna argumenti bejn l-omm u l-ibel. Għax Marija taf li Ġesu diġà beda isejjaħ id-dixxipli tiegħu. Ejjew taraw. Marija wkoll x'aktarx taf bil-kliem ta' Ġwanni l-Battista. Dan hu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. M'għadux biss il-Massudaxxa ta' Nażaret imma huwa il-ħaruf ta' Alla. U allura l-aħħar kliem li għandna fil-Vanġeli u fl-Iskrittura ta' Marija li aħna tant nirrepetuhom huma għatta fidi ta' din il-mara li weldet lil-Logos fil-fidi. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. U hawnhekk tħalli fideh seta' jgħidilhom ħudu paċenzja. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Innotaw id-delikatezza tal-kliem ta' Marija. Il-Madonna ma tgħidilhomx da se jsolvilkom il-problema. Tħalli fil-libertà ta' Ġesu jiddeċidi hu se jagħmel, imma tgħidilhom għamlu kull ma se jgħidilkom xi ħaġa. Għamlu dak li jgħidilkom. U il-mulej l-ewwel kliem li jgħid huwa imlew il-ġarar bl-ilma. Għajdilhomx issa se nagħmel. Id-delikatezza ta' dan is-sinjal tgħallimna ħafna. Anke għaliex, u dan huwa sinjal ta' disċerniment ta' kif jopra Alla, m'hemm xejn spettakolari f'dan il-miraklu. Kważi hemm konfoffa biex jinħeba. Aħna għandna l-idea li Alla se jopra bl-affarijiet grotteski, iżjed ma jkunu goffi u rozzi, iżjed se jkun hemm is-sinjal tal-qawwa ta' Alla. Assolutament, totalment differenti. Fejn jopra Alla hemm delikatezza kbira, hemm sobrietà kbira. Il-mulej fl-istess ħin mhuwiex ħieħ għaliex ma qabatx 4 olliet żgħar u għallilhom imluhom bl-ilma, imma qabat u il-patres tal-Knisja Joxew. Din il-ħaġa anke l-Papa Franġisku ta' riflessjoni sabiħa waqt il-katekezi tiegħu dwar il-familja u jikkummenta wkoll il-Vanġelu tat-Tiġ ta' Kana fis-sena li għaddiet. Meta l-Papa jieqaf fuq dawn l-imberkin 6 ġara, skużawni, tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut, mela huma ġarar vojta, Ġesu jsibhom vojta, imma li ġeneralment fihom ikun hemm ilma ta' kwalità skarsa ħafna. Għaliex għax se jintuża għal-ħasil tar-riġlejn mimlija bit-trab tat-toroq. Kull waħda minnhom tesa' imma xi 100 jew 120 litru. Hawnhekk it-traduzzjoni evidentement tuża l-kejl attwali biex nifhmu. Għax il-Grieg oriġinali jagħti kejl kontemporanju imma li jissarraf f'din il-kwantità enormi ta' ilma. Waħna qed ngħidu mela 100 għal 6, qed ngħidu 600 litru, jew inkella 720 litru ta' ilma. X'aħna kull ġarra, sewwa, kull waħda minnhom tesa' 100 jew 120 litru. Il-Papa jgħid din hija sinjal tal-abbundanza. Fl-istess ħin ukoll il-kwalità skarsa tal-ilma
turina wkoll minn fejn li terminus dak li bil-Latin jgħidulu it-terminus a quo minn fejn bdejna. Bdejna mill-element umli ħafna biex imbagħad naslu għall-inbit li huwa straordinarjament tajjeb. Allora dawn iż-żewġ fatturi li jsiru b'diskrezzjoni kbira ifissru anke fil-interpretazzjoni li għati il-Papa Franġisku. L-ewwel il-ġenerożità tar-risposta ta' Alla. U fl-istess ħin li r-risposta mhux biss hija ġeneruża imma fil-kwantità, imma anke fil-kwalità. Hawnhekk għandna l-ġenerożità ta' Alla u dan huwa anke l-kobor tal-ewwel sinjal. U jirrifletti dak li hemm fil-prologu għax jekk inti terġa' tmur għall-prologu kull darba li taqra l-Vanġelu ta' San Ġwan, tirrealizza li kull paġna tal-Vanġelu ta' San Ġwan tirrifletti elaborazzjoni, żvilupp ta' xi kunċett li hemm fil-prologu, fl-ewwel versi tal-ewwel kapitlu. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Dan huwa l-vers 16 tal-ewwel kapitlu tal-prologu. Għax mill-milja tiegħu il-pleroma, mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Mela il-kwantità ta' dan l-ilma u fl-istess ħin allura mbagħad il-kwantità ta' dal-inbit tajjeb jirrifletti propju il-ġenerożità tal-grazzja ta' Alla ta' din l-imħabba, ta' din ir-risposta. Hemm dawn iż-żewġ povri arajjes li stiednu lil kull min setgħu, addirittura l-Ġesu ġab miegħu 5 oħra, għax semmek nistgħu noddu d-dixxipli tiegħu sa dakinhar, u dan għandhom diffikultà kbira, ma r-risposta ta' Ġesu hija propju rifless ta' dik il-vers. Mill-milja tiegħu, il-pleroma, il-milja. Ir-rit tal-purifikazzjoni tal-lut huwa nota liturġika li fl-istess ħin għandha ironija partikolari. San Ġwan kif naraw iżjed il-qudiem huwa l-Vanġelu tal-ironija. Mela dan huwa rit tal-liġi l-qadima li se jkollu jċedi postu għall-inbit mhux biss issa ir-rit tal-purifikazzjoni se jċedi post l-inbit tal-festa tat-tieġ. Anki għaliex f'dan l-atteġġjament Ġesu ma jħux post l-arus imma hu wkoll l-arus. Fil-liturġija tal-Epifanija li aħna iċċelebrajna fil-ġranet li għaddew, il-Knisja dejjem iċċelebrat 3 misteri. Iż-żjara tal-Maġi, il-Mamudija fil-Ġordan u t-tieġ ta' Kana. Huma Epifanija għaliex fit-tlieta il-mulej juri lilu nnifsu permezz tal-kewkba u fir-rigali tal-Maġi fl-adorazzjoni tal-ġnus, juri lilu nnifsu f'dik li nsejħula t-teofanija li juri lilu nnifsu bħala Trinità Qaddisa fil-Mamudija tal-mulej, il-Missier, fil-vuċi tiegħu l-Ispirtu Santu forma ta' ħamima, l-iben li huwa ddikjarat mill-Missier dan u ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. U f'Kana għaliex Kana juri il-glorja tiegħu. Imma il-liturġija mbagħad tal-Knisja toxaf dil ħaġa li peress li il-misteru tal-miliet huwa żwieġ bejn Alla u l-bniedem, bejn id-divinità u l-umanità, allura li bentallu għal-arus li ħireġ biex isir ħaġa waħda mal-umanità. U għalhekk l-antifona tas-sebħ f'jum il-miliet fejn hemm l-arus bħax-xemx, ix-xemx bħal-arus ħireġ mill-kamra tat-tieġ tiegħu biex jiltaqa'.
għal-festa tat-Tiġ. U allura ix-xemx li tirbaħ Sol Invictus huwa Ġesu. Li fl-istess ħin mbagħad jaħsel lil din l-umanità li magħha itarras fi xmara Ġordan, jiżewwiġha fit-Tiġ ta' Kana u l-Magi jġibu r-rigali tat-Tiġ. Mela daw it-tliet misteri minnhom fit-talb tal-Knisja isiru ċelebrazzjoni waħda tat-Tiġ bejn il-Logos, il-kelma ta' Alla li jsir bniedem u l-umanità. U din hija festa tat-Tiġ straordinarja fejn l-insistenza issa, jekk ninnutaw kemm enerġija hija dedikata f'dan ir-rakkont għal kwalità tal-inbit ġdid li joffri Ġesu. L-ewwel nett biex inkomplu fuq it-tema tal-kwantità, mhux biss Ġwanni jindika kemm jesew is-sitt ġarar tal-ħaġar, imma wkoll jinsisti fuq il-kmand ta' Ġesu. Imlew il-ġarar bl-ilma, mhux poġġu ftit ilma fihom, imlewhom. Ir-risposta tal-għaddejja imlewhom sax-xifer. Anke din in-nota. Imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed joħsieb il-mejda. Mela Ġesu jitlob xut ta' dan il-miraklu. Għandna diversi xhieda. Għandna il-qaddejja dak li qed joħsib il-mejda u mbagħad id-dixxipli. U l-ewwel li jagħmel dak li jħossib il-mejda huwa li jduq l-ilma mimdul f'imbit, is-sommelier. Ma jgħidilhom ħanduqu dan. U mbagħad jagħti ċertifikat. U billi ma kienx jaf mnejn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, mela huma xhieda huma jafu x'ġara, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma jint l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Uħud mill-missiriet tal-Knisja jaraw f'din l-espressjoni ta' dak li kienet juħosib il-mejda isu espressjoni tal-umanità li wara li semat tant profeti u semat ukoll il-liġi. Fi żminijiet Alla kellem il-poplu tiegħu permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien kellimna permezz ta' Ibnu. U allura malli niskopru il-preżenza ta' dan l-inbit tajjeb, aħna lil mulej ngħidulu int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Aħna issa qegħdin induqu l-inbit it-tajjeb. Għax qegħdin niltaqgħu ma' ibnek, mal-kelma li saret bniedem. Imma nerġa' nirritorna għal fatt li m'hemmx m'hemm storbju f'dan il-miraklu. Hemm sempliċement ħaġa ħafna privata, ġarar li minnhom suppost wieħed jippretendi ilma fqir u minnu qed jiġi servut inbit tajjeb ħafna, l-inbit it-tajjeb. U seta' kien hemm mistidnin li ma kinux jafu li laqas l-inbit u li forsi kienu ġabrilli bl-inbit li kienu ħadu qabel u qed jgħidu dana Alla jbierek jew inkella qasu ma kapaċi
jindunaw għax diġà bdew jaraw ħafna stilel. Imma hemm ix-xhieda qegħdin hemm. Anke għaliex huwa l-Evanġelista stess li huwa wieħed minnhom li jikkonferma dan. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali. Bih wera il-glorja tiegħu. Mela dan il-kunċett ta' glorja huwa importanti ħafna għaliex jirrepeti ruħu diversi drabi fil-Vanġelu ta' San Ġwan. U anke jirrepeti ruħu lejliet il-Passjoni meta Ġesu jgħid waslet is-sija u jitkellem diversi drabi dwar il-glorifikazzjoni tiegħu. Jiena glorifikajtu u nerġa' niglorifikah, jgħid tajt il-vuċi li tinstema' waqt l-aħħar ċena skont ir-rakkont tal-Evanġelista. U din ukoll hija biex ngħidu hekk konferma ta' dak li nsibu fil-prologu meta fil-vers 14 li huwa b'xi mod iċ-ċentru tal-prologu l-Evanġelista jgħidilna u l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu. Aħna rajna il-glorja tiegħu. Il-glorja, x'inhi il-glorja? Li bil-Grik hija doxa, li tfisser ukoll opinjoni, imma hija tfisser ukoll glorja. Il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu il-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Din hija l-glorja ta' Ġesu. Mela meta mbagħad nibdew naraw kif dan il-vers fil-prologu jiġi konfermat u elaborat fis-sinjali ta' Ġesu, allura aħna nibdew nifhmu li dan huwa mument fejn dak il-vers 14 tal-prologu qed iseħħ fil-kronoloġija tal-missjoni pubblika ta' Ġesu bih wera il-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Din hija kategorija issa ġdida li qiegħda wkoll fil-prologu imma hemm il-glorja, l-epifanija, anzi anke teofanija, epifanija li inti turi madwar, epi mad-dawra. Teofanija hija li inti tirradja għax fajne jkoll hija li tkun radjanti li ddawwal u allura tirrivela turi il-teos lill-Alla. Teofanija tfisser il-preżenza ta' Alla li tinħass lill-Alla għadu ħadd ma rah. Imma urijunna li ben tiegħu. Imma kif nafu fil-prologu tidħol ukoll din it-tema ta' twemmin biex bih kulħadd jemmen. Mela qed ngħidu imma l-Ġwanni hawnhekk. Ġwanni qed iħejji l-poplu biex jemmen, biex jilqa' din it-turija tal-glorja tal-mulej. Aħna rajna l-glorja tiegħu, kif se nilqgħuha dil-glorja? Bil-fidi, billi nemmnu. Mela l-mulej juri l-glorja tiegħu, ir-risposta għat-turija tal-glorja tal-mulej hija l-fidi. U allura l-glorja hija wkoll esperjenza tal-grazzja, tal-imħabba inkondizzjonata tal-mulej għal kull wieħed u waħda minna. X'din hija grazzja? Meta ngħidu grazzja jew nifhmu imħabba li ma titlob xejn f'ritorn u ma tippruvax tfittex xi mertu fina biex tħobbna. Hija dik il-grazzja. Wala meta ngħidu grazzja hija mħabba mimli bil-grazzja u l-verità, mimli bl-imħabba u l-verità, ma mħabba ħafna speċjali. U din hija risposta ta' twemmin
tad-dixxipli hija fondamentali. Hawnhekk Ġesu juri minnu meta Ġwanni Pawlu II, San Ġwan Pawlu II, ippromulga il-misteri tad-dawl fit-tieni misteru qal meta Ġesu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Din hija biex ngħidu hekk il-glorja meta Ġesu juri l-glorja tiegħu qed juri wkoll l-intimità tal-qalb tiegħu. Il-glorja hawnhekk ma jfissirx xi popolarità l-ħafna likes fuq Facebook jew ma nafxiex, imma mhux indiċi ta' kemm inti bravu, hija fil-każ ta' Ġesu l-intimità tal-essenza tiegħu, tal-qalb tiegħu. Wara dan niżel Kafarnaum u ommu, ħutu, din l-extended family, u d-dixxipli tiegħu. Iżda ma qatx hemm għal ħafna żmien. Hawnhekk San Ġwan jikkonferma f'pennellata qasira li Kafarnaum, di hija xi ħaġa li jgħidu wkoll is-sinottiċi, Kafarnaum kien iċ-ċentru li Ġesu għażel għal missjoni pubblika tiegħu. Veru terraq fil-Udija fil-Galilija kemm il-darba, imma Kafarnaum kien iċ-ċentru li hu għażel għal missjoni pubblika tiegħu. Mela għamel pratikament 30 sena ftit inqas għax irridu noddu t-twelid f'Betlem, l-eżilju fl-Eġittu, u mbagħad biex ngħidu hekk it-trobbija tiegħu u l-adolescenza tiegħu, iż-żożija tiegħu, imbagħad anke bħala adult u mastrudaxxa f'Nazzaret, imma mbagħad niżel Kafarnaum. Imma issegwihom wkoll fil-Vanġelu ta' San Ġwan l-omm issegwi lil-bina għalkemm it-tradizzjoni qawwija hija li mbagħad tirritorna Nazzaret u jieħdu ħsieba dawn il-kuġini, l-extended family. Imma ma ninsewx li ommu anke f'dan għalkemm m'għandniex konferma diretta fil-Vanġeli hija Armla. Giuseppi ma jissemmix. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan Giuseppi jissemma meta tibda l-polemika mal-Lut, kif forsi jkollna ċans naraw il-qudiem, u jiġi introdott bħala iben Giuseppi l-Mastrudaxxa u l-Mastrudaxxa jagħti jikkonnettja il-Ġesu ma' Nazzaret u ma' familja konkreta. Imma hawnhekk ommu tissemma weħda. Kieku kien hemm Giuseppi ma kienx ikun hemm problema żgur li jissemma. X'aktarx ommu hija Armla li għandha bżonn is-sapport ta' ħutu ta' dawn il-membri tal-familja estiża ta' Ġesu. Ħafna drabi il-Vanġelu li għadna kemm rajna nużaw ħafna fl-appostolat tal-miżżewġin u anke fit-tiġijiet. Biss irridu napprezzaw li għandu bħala l-ewwel sinjal sinifikat ħafna iżjed profond minn sempliċiment l-okkażjoni ta' tieġ u allura dak kollu li s-saċerdoti u l-isfiet ukoll ngħidu fit-tiġijiet b'riferiment għal dan il-Vanġelu. Kif tafu qabel il-miliet meta konna qegħdin nirriflettu fuq Ġwanni li minnhom jisparixxi mix-xena, ftakarna u fakkarna f'dak li jgħid il-Vanġelu ta' San Ġwan fil-kapitlu 3 li Ġwanni jippreżenta lilu nnifsu bħala il-ħabib tal-arus. U nixtieq nerġa' naqra dil ħaġa li hemm fil-Vanġelu ta' San Ġwan dwar
il-konferma li Ġesu huwa l-arus. Ħafna drabi aħna niftakru fl-arajjes ta' Kana u l-ura Ġesu bil-preżenza tiegħu imma fil-Vanġelu ta' San Ġwan u anke fil-Vanġeli l-oħra, Ġesu stess jippreżenta lilu nnifsu bħala arus u għandna l-konferma ta' Ġwanni. U jgħidlek Ġwanni huma l-aħħar kliem ta' Ġwanni l-Battista fil-Vanġelu ta' San Ġwan u qegħdin fil-kapitlu, ġifieri nagħmlu ftit fast forward, kapitlu 3, vers 27. U Ġwanni jgħidlek, ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. U qed jitkellem fuq il-qawwa ta' Ġesu li qed jagħmel, qed jistiden in-nies għall-indiema, qed jagħmel riti tiegħu u qed juża l-awtorità tiegħu għandu wkoll id-dixxipli tiegħu. U Ġwanni il-Battista b'umiltà kbira jgħid isma' din ġejja mis-sema. Ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tiġdu li ngħidtilkom li minix il-Messija imma biss li jien kont mibgħut qabel il-Messija. Kont mibgħut qablu. U mbagħad jagħmel dan il-kommentarju Ġwanni l-Battista fil-vers 29. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus. Imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen il-arus. U dan hu l-ferħ li bih qalbi imtliet. Jeħtieġ jikberu u niċkien jiena. Jiġifieri nerġa' noffri riflessjoni fuq din il-ħaġa li anke tkellimna dwarha qabel il-miliet. Ġwanni jitkellem dwar Ġesu bħala il-ħaruf talla. Spjegajna li dan it-titlu huwa rik ħafna għax ifisser tliet affarijiet. F'wieħed ħaruf, għaddej u wiben ta' Alla. Mela Ġwanni meta qed jindika l-Ġesu bħala ħaruf ta' Alla qed jindikah bħala ħaruf ta' Alla, bħala għaddej ta' Alla, bħala iben ta' Alla. Imma mbagħad jgħidlu wkoll l-arus, dak li għandu l-arusa. L-arusa huwa l-poplu. Fil-tradizzjoni tat-Testament il-qadim Alla meta jitkellem mal-poplu tiegħu, il-poplu ta' Alla huwa l-arusa tiegħu. Il-Osea jgħidlu dawna bidluni aqbad umur u żewweġ waħda insomma ta' triq għax dawn mhux aħjar minna. U lill-Osea jġalu jagħmel dan l-att ta' divorzju mhux divorzju, ta' fedeltà ma' mara li ma tafx tkun onesta u ma tafx tkun fidila biex jgħid isma' intom l-arusa tiegħi u trattajtuni ħażin ħafna. Biex ma nitkellmux fuq dak li jgħid Eżekjel termini anke kważi pornografiċi meta jibda jgħajjara b'dak li għandha u li m'għandix, infatti ma naqrawhomx fil-liturġija daw is-siltiet ta' Eżekjel, niċċonsuraw. U jgħidilha insomma u kif saba u mbagħad kif ħasilha u kif imliha bil-ġawwar u kif libbisha u mbagħad reġgħet marritlu ma' dak u mal ieħor u ma' kull wieħed li ssib tmur miegħu insomma biex ma jgħidilix. U mbagħad jgħidilha imma jien ma nistax ma nħobbokx, ara xi problema għandi. Forsi dawn jiridu, forsi mhux tajbin għat-tiġijiet dawn, ma insomma ġifieri. L-ewwel għax tkun qari twil ukoll, ma jkollhomx ċans, jridu jmorru s-sala, imma l-arusa. Imma dak li għandu l-arusa, dak kollu li tfisser. Huwa l-arus. Imma il-ħabib tal-arus, u dan huwa l-best man. Ġwanni
jagħti titlu lilu nnifsu. Waqt li qed jagħti titlu lil Ġesu m'għadux biss il-ħaruf tal-Alla, issa l-għarus. Ġesu huwa l-għarus. Immu il-ħabib. Il-ferħ ta' dal-ħabib x'inhu? Mhux li joħodlu l-għarusa, kien hemm każ li jħadlu l-għarusa waqt ir-reception tat-tieġ, ġifieri każ vera, imma dak huwa sfortunat. Ovvjament inkisru ħafna tazzi u ħafna mejjed dakinhar. Imma dan le, il-ferħ tiegħu huwa li ikun ħdeħ, jisimgħu, jifraħ ħafna meta jisma' leħen il-għarus. Il-fatt li Ġwanni jista' jisma' leħen il-għarus, li sema leħnu. Dak huwa l-ferħ li bih qalbi imtliet. Dina l-espressjoni ta' Ġwanni il-Battista tfakkarna fl-espressjoni feliċi ħafna ta' San Ġorġ Preka, leħen il-maħbub, leħen il-għarus ukoll. X'leħen il-maħbub huwa leħen il-għarus. Il-leħen ta' Ġesu huwa leħen il-għarus, leħen il-maħbub, il-maħbub tal-missier, ma l-għarus tal-umanità. Mbagħad l-espressjoni feliċi ta' Ġwanni jeħtieġ jikberu l-għarus u niċkien jien. Fil-fatt mbagħad u jisparixxi minn fuq biex ngħidu hekk il-palk ix-xena tal-Evanġelju għaliex Erodi jħossib li jinkarzaħ mbagħad jaqtalu rasu. Aħna nimmeditaw nixtieqkom f'din il-lezzjon llum anke meta niġu biex nagħmlu l-orazzjo, aħna llum għamilna ftit lezzjon meditazzju. Nixtieqkom hekk b'suġġeriment biex aħna ngħinu lil nfusna wkoll biex nitolbu fuq dan it-test. L-ewwel sinjal ta' Ġesu huwa magħmul f'kuntest ta' tieġ, irridu nammettu li dan it-tieġ ta' dawn l-arajjes li ma nafux jisimhom, imma joffru lil Ġesu kuntest ta' mħabba fejn hu jagħmel l-ewwel sinjal tiegħu. Fejn hu jikkonferma lilu nnifsu bħala l-għarus tal-umanità għaliex għax lill-umanità qed jagħtiha sinjal ta' grazzja li m'għandix limiti fil-kwantità, 720 litru ta' imbit fin, jivisit ġarar mimli jinsa xfar, u ta' kwalità dal-imbit li ma kienx hemm bħalu qabel. Li huwa l-imbit it-tajjeb. U allura dan is-sinjal f'dan il-kuntest tal-festa tat-tieġ jagħtina ħjil ukoll ta' x'inhi l-imħabba tal-Alla għalina. U wkoll ta' minn fejn bdejna u fejn spiċċajna, aħna magħna ma jiddardarx mill-ilma li nofrulu, din hija espressjoni tal-Papa Franġisku. Ma jiddardarx minn dan l-ilma umli ħafna u kapaċi jagħti ħolqien ġdid. Il-Papa Benedittu jirrilaċċa wkoll dan il-ġest ta' Ġesu dal-ewwel sinjal mal-Ewkaristija. Għaliex aħna għandna biex ngħidu hekk antiċipazzjoni ta' trasformazzjoni oħra issa tal-imbit. Mela għandna ilma umli ħafna li sar imbit, mbagħad aħna se jkollna l-imbit li jsir id-demm ta' Ġesu. Wara jsir il-ħajja tiegħu għax id-demm huwa il-ħajja. Il-ħajja li hija imxerda, id-demm tal-patt il-ġdid imxerret għalikom. Dan id-demm li issa mhux jitferra imma jixxerret. Hemm ukoll allura qabża bejn il-mod kif jitqassam. Wara kollox id-demm ta' Ġesu wkoll joħroġ mill-kustat trafitt mill-kustat minfut. U ħareġ demm u ilma. U li huma wkoll il-Magħmudija u l-Ewkaristija, s-sagramenti.
U allura Benedittu fil-ktib tiegħu Jesus of Nazareth meta jikkummenta fuq is-sinjal tal-ħobs u fis-sinjal tal-inbit ukoll jagħmel meditazzjoni sabiħa ħafna fuq it-tieġ ta' Kana għax fit-tieġ ta' Kana hemm l-element tal-inbit ġdid li Ġesu mbagħad jużah bħala element tal-Ewkaristija. U fl-Ewkaristija meta tasal is-sija hawnhekk f'dan il-mument għadha ma waslitx is-sija l-ilma jsir inbit. Ma meta tasal is-sija l-inbit isir id-demm tiegħu. U hekk tindunaw li is-sija tiegħu hija qabża kwalitattiva u essenzjali. Hawnhekk għadha ma waslitx is-sija l-ilma jsir inbit, ma meta tasal is-sija l-inbit isir il-demm tiegħu. Imxerret għalina. U aħna allura ninħasslu fid-demm tiegħu ma jkunx biss rit ta' purifikazzjoni li huwa estern, imma l-purifikazzjoni li ssir bl-inbit li huwa d-demm ta' Ġesu hija purifikazzjoni radikali li salvana. Mela aħna mhux biss għandna t-tielet jum il-preżenza ta' Marija, l-element tal-inbit, il-purifikazzjoni li mhux biss rit imma ssir essenzja tas-salvazzjoni, għandna tant aspetti f'dan l-ewwel sinjal li diġà qed jantiċipaw il-misteru tal-għajt, il-misteru tal-glorja. U għalhekk nistgħu ngħidu wkoll li wera l-glorja tiegħu għaliex m'hemmx biss il-konferma ta' dawk il-versi li hemm fil-prologu, m'hemm ukoll il-konferma in nuce b'mod essenzjali ta' dak li se jkun il-misteru tal-għajt. U risposta tagħna hija l-fidi. Mela aħna nagħmlu l-orazzjo, u mbagħad naslu anke il-kontemplazzjon, ħallu lil Alla iħares lejna aħna unoxew bl-imħabba tiegħu, dik hija l-kontemplazzjon. Tix tagħmel ħafna affarijiet, toqgħod hemm u tħalli l-Alla jitpaxxa bik. Imma inti u tagħmel hekk inti u tersaq bl-orazzjo inti toxa wkoll b'din l-imħabba kbira tal-mulej li juri lilu nnifsu f'dan il-kuntest ta' mħabba imma b'delikatezza kbira. Innutaw ukoll li bil-ġesti ta' Ġesu min ma kienx jaf li naqas l-inbit baqa ma jafx li naqas l-inbit. Għax da ma qalilhomx issa qabad il-mikrofon qalilhom issa jiena se nagħmel miraklu, araw naqra. Le. Xejn, innutaw id-delikatezza u allura mbagħad anke meta intom taraw ċertu fenomeni jew nkella u daw taraw ħafna affarijiet grotteski, ejdu hemmhekk m'hemmx Alla. Nagħtikom biss kriterju wieħed mill-kriterji biex ngħidu hekk konkreti. Fejn hemm xi ħaġa grotteska, m'hemmx Alla. Għax Alla ma joperax mod grottesk. Intom attrajtu xaġa grotteska fl-Ewkaristija, anke l-mirakli tal-Ewkaristija huma delikati ħafna. Ftit tar li jsiru demm fuq il-korporal ta' Orvieto. Ostjas li ssir muskolu kardijaku, ġenament muskolu kardijaku ssir ostja. Imma b'delikatezza kbira, mingħajr affarijiet straordinari. Anke il-qawmin ta' Ġesu, għandna għandna ħafna ikonografija ta' soldati jitwerru, ma saret fi ġnien il-qawmin ta' Ġesu. Fi ġnien il-ġebla mgerba imma illi żgħar biss. L-ebda xut għaliex hija proposta li bħal glorja tiegħu tirrikjedi minna bħala risposta mhux li nitwerru jew ngħidu x'meravilja imma li nemmnu.
U din hija r-risposta li qed nitolbu f'dan bħala frott ta' din il-lezzju. Mulej jagħtina id-don tar-risposta tad-dixxipli. Għatina d-don li narfu l-glorja tiegħek fil-kelma tiegħek u f'dan ir-rakkont u fil-mod kif taġixxi u kif tobdi lil ommok, l-ewwel tgħidilha qgħod bi kwietek u mbagħad tobdiha, u bil-mod kif tagħmel il-miraklu mingħajr ħafna u ħafna storbju, questo bene che non fa chiasso. Questo bene che non fa chiasso. Mbagħad ir-risposta li titlob minna, li aħna li rajna l-glorja tiegħek anke fil-qalb mansweta tiegħek ngħidulek mulej aħna nemnu fik. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu.